Surrealment, il-ħamis filgħaxija l-Partit Laburista taħt it-tinda fl-imqabba iddiskuta it-tema tas-saħħa. Wara jumejn, bl esponenti tal-Labor imres għal qorti akkużati bi frodi brabta mal-isptarijiet, Roberta Bela u sħabu rridu jiddiskutu it-tema tas-saħħa ironikament mingħajr ma semmew it-tema tal-isptarijiet. Waqt id-diskussjoni mexxija bħal kull ġimgħa mill-avukat Luke Dalli li huwa fost l-avukati li qed jirrappreżentaw lill-istess Muscat fl-inkjesta Vitals, preżenti kien hemm fost l-oħrajn il-Ministru tas-Saħħa Ġotjena Bela li ammetta li preżentament l-emerġenza fl-isptar Mater Dei tafaċċa sfida bid-dowmin eżaġerat, għalkemm wieħed li fis-snin li ġejjin din se tkun qed tissolva. Qalb appelli surreali biex jivvotaw lil Partit Laburista jekk jixtiequ garanzija fis-settur tas-saħħa wara il-gvern istabħati ta' kollusjoni fil-frodi ta' Vitals u Stewart b'miljuni ta' euro ħadd ma jaf fejn spiċċaw. Bela u sħabu bl-aktar mod ċar riedu jixħtu taħt it-tapit dak li ġara fl-ħariem fejn reġgħet feġġet ir-realtà ta' xi jfisser is-settur tas-saħħa għal tal-qalba. Matul id-diskussjoni jissemmew suġġetti delikati immens mill-mart tal-kanċer sas-saħħa mentali, bid-deputat Michael Farrugia ikun fost dawk li ftaħar bil-passat ta' minkejja li tul is-snin saħansitra kien joħroġ ħonqu għal Konrad Mizzi. Dan u l-partit li jiena nħoss il-pjaċir tiegħi li nifforma parti fi grupp parlamentari 32 sena. Bajt dejjem għax nara f'dal partit li għandu viżjoni. U jekk xi ħadd kellu xi dubju jekk Vitals u Stewart għamlu xi ħaġa fl-isptar Tawdex, il-Ministru Ġotjena Bela ħabbar illi wara da snin kollha u mijiet ta' miljuni ta' euro issa se jibda dak illi l-Ministru sejjaħ ristrutturar. Dan huwa master plan li l-kampus ta' l-isptar Tawdex aħna għandna viżjoni biex nirristrutturaw sptar ġdid ta' 400 sodda u għannes miegħu ovvjament hemm servizzi anċellari ta' parking. Intant, jum wara ieħor, Bela qed jinżel fit-toroq jittalla bħall-għajnuna tal-familji u issa is-saħħa tagħhom. Però llum indur fuqkom, issa għandna bżonn li intom tatuna is-saħħa tagħkom. Il-verità hi illi fl-aħħar snin ta' tmexxija Laburista l-poplu Malti Wawċi spiċċa vittma ta' frodi fis-settur tas-saħħa ikkonfermata minn żewġ sentenzi tal-qorti. U issa b'żewġ ex-ministri tas-saħħa akkużati fil-qorti bi frodi.